Ir-raġel ta' Bernice Kassar stqar li dispjaċih għal dak li ġrala martu dan ħareġ mill-qorti kif l-erba' quddiem il-Maġistrat ġew mifsud komplet il-kumpilazzjoni kontra Rodrik Kassar mixli bil-qtil ta' martu Bernice Kassar delitt li seħħ fit-22 ta' Novembru li għadda. Fil-qorti komplet ix-xhieda fejn telat tixed Katja Vassallo li ppreżentat tliet sqarijiet li ta' Rodrik Kassar u tat kopja il-prosekuzzjoni u l-diviża. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Paul Camilleri qal li għal-ħabta ta' 8 ta' filgħodu daħlet telefonata li kien hemm ħabta fil-qasam industrijali ta' Kordin. Wara daħlet telefonata oħra li kien hemm argument u ftit wara telefonata oħra li kien hemm l-armi involuti u informaw infatti l-arajju biex jaslu qabilhom. L-ispettur qal ftit wara u marċevew telefonata li hemm persuna mejta. Camilleri spjega li kien hemm karozza bajda u li żar fil-ġemp tagħha u d-dem ħireġ minn taħt il-liżar. Spjega li bl-assistenza tat-tobba kif kull katavru seta' jara li kienet mara u qal li seta' jara li kellha tir evidenti f'wiċċa naħa tax-xelluk u jidher li kellha xi dem fuq sidera. Qal li dak il-ħin ma setawx josservaw sew għax iridu jiġu tal-forensika. Wara irċevew informazzjoni li r-raġel ta' Bernice Kassar seta' kienu li spara fuq martu u rċieva wkoll informazzjoni oħra li suspettat kien jinsab il-qrendi. Fil-post marru mal-ewwel il-pulizija waslu anki hu Rodrik u missieru. Fix-xhieda tiegħu kompla jgħid li fil-post kien hemm negozjaturi tal-pulizija fosthom Omar Zammit. Ġi spjegat li Kassar kien emozjonat meta wrewh ritratti ta' wliedu, iżda meta wrewh ritratti ta' martu ħajja u mejta ftit li xejn wara emozzjonijiet. Xit ukoll hu Rodrik Kassar, John Kassar. Il-Maġistrat spjegalu li liġi tagħtih id-dritt li jażel li ma jgħixitx peress li huh. John Kassar iżda qal li fuq ċwievet lest li jiexet iżda fuq affarijiet oħra irid jitkellem mal-avukat. Mistoqsi kif assista l-pulizija dakinhar tad-delitt u qal li tal-buħ ċavetti tal-appartament fejn joqogħdu u qal li ċ-ċavetta kienet fuqu għax jgħix fl-istess residenza tal-akkużat. L-ispetturi Sean Pony, Wayne Camilleri u Paul Camilleri qed imexxu l-prosekuzzjoni bl-assistenzi tal-avukati Angel Vella, Edward Grima u Darlene Grima mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jirrappreżentaw il-Rodrik Kassar. L-avukati Stefano Filletti u Marita Paġ Dimek qed jirrappreżentaw il-familja ta' Bernice Kassar. Il-kumpilazzjoni se tissokta il-ħamis.